Wara sena u nofs intlaħaq ftehim kollettiv bejn l-MUT u l-MCAST. Dan il-ftehim il-kondizzjonijiet tal-ħaddiema fl-MCAST ser ikunu qed jitjiebu. Il-ħaddiema akademiċi tal-MCAST se jkollhom żieda fil-paga, fir-riżorsi u titjib fl-standards. Fis-qarrija konġunta rappreżentanti tal-MCAST qalu li l-kulleġġ jaf bl-ammont sostanzjali ta' xogħol li l-ħaddiema tiegħu għandu u bekk se jkun qed jassigura li jingħatawhom ir-riżorsi neċessarji u kundizzjonijiet xierqa biex ikunu jistgħu iwettqu dan. Il-kulleġġ ser ikun qed jassigura wkoll li l-istudenti tal-MCAST jiġu magħmra bl-arfien ħiliet u kompetenza li tirrikjedi d-dinja tax-xogħol tal-lum. Il-bord tal-MCAST ikkummenta li dan il-ftehim ser ikun qed jaċċelera bidla fis-soċjetà Maltija, b'mod speċjali bidla fl-ekonomija. Marco Bonnici, il-President tal-MUT qal li permezz ta' dan il-ftehim intlaħaq prinċipju li jirrikonoxxi lil min jaħdem fil-post sekondarju daqs ħaddiema fis-setturi l-oħra b'mod finanzjarju u anke fil-kundizzjonijiet tagħhom. Għal ukoll li permezz ta' dan il-ftehim ser tiżdied il-kwalità tal-gradi li anke ser tkun qed tgħin l-istudenti ta' dan l-istitut.